Il-minuta tibda issa. Mario Schiavone, artist. Kif nibset l-imħabba tiegħek għal-ġimgħa kbira? Il-ġimgħa kbira ġobna ħafna l-funzjonijiet li jkun fiha. U li għalkemm ikun ħafna affarijiet fil-Knisja ta' Armar xorta nħoss il-ġabra tal-ġimgħa kbira. X'tista' tgħidilna fuq il-wirja tiegħek? Bdejt fis-sena 2000 nixtri vara, kont ftijamt ma' Stur Joseph Merċi miż-Żejtun u għalli li serja milli ġiġ kull sena. Fil-2007 kelli ħafna mistett u bdejt narma d-dar. Il-wirja tiegħi issa il-intallax għal dawn l-aħħar 11-il sena. L-istabiħ tagħha li dejjem iżid xi ħaġa kull sena biex minn ġej sa jsib xi ħaġa ġdida jara mhux dejjem l-istess affarijiet. U Mario, ix-xogħol kollu int għamiltu? Ifhimni bażikament il-binja tal-Knisja għamiltu kollu jiena. Il-Knisja jiena provajt nagħmilha fuq stil barokk. Użajt ħafna knejjes u ħadd xi ħaġa minnhom, ġifieri dejjem fuq stil barokk fejn jidħol injam għamilt kollox jiena bl-għajnuna ta' Mastudaxxa, ħabbib tiegħi ħafna jgħinni. Bħala statwi ma ħdimthomx jien, ħadimhom li Stur Joseph Merċi kif għadlek iktar quddiem. Għandi fajt li ħadmuhom li nies professjonali wkoll, però l-biċċa kbira tax-xogħol għamiltu jiena.